Il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa huwa l-uniku membru parlamentari Ewropew Malti mis-sitt eletti f'isem pajjiżna li ma ffirmax il-weda favur persuni LGBTIQ magħrufa bħala Come Out Pledge. Din hija dikjarazzjoni fuq livell Ewropew li permezz tagħha il-membri parlamentari Ewropej eletti jikkommettu ruhom li se jaħdmu fuq temi li jolqtu direttament lill-komunità LGBTIQ. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li fil-passat diġà kien hemm drabi li David Casa urta lil persuni gay bil-voti tiegħu. Ħafna drabi deskritti bħala voti ipokriti u għal din il-leġislatura jidher li se jkompli l-istess. Id-direttur eżekuttiv ta' ILGA Europe, Evelyn Paradis, saħqet li b'mod ġenerali hemm irrieda li l-ugwaljanza tkun priorità fuq livell Ewropew għas-snin li ġejjin. Bl-appoġġ li qed jagħtu l-membri parlamentari Ewropej, ILGA Europe issa trid tidur fuq il-Kummissjoni Ewropea biex din tpoġġi l-ugwaljanza fuq quddiem-nett tal-aġenda tagħha. Din id-dikjarazzjoni kienet iffirmata mill-4 membri parlamentari Ewropej eletti tal-Partit Laburista, Mirjam Dalli, Alfred Sant, Alexa Ġus Saliba u Josiane Cutajar. Fil-każ tal-Partit Nazzjonalista iffirmat Roberta Mezzola. Fost il-prioritajiet li jirriżultaw minn din il-weda hemm li dawn l-MPs jaħdmu fuq il-protezzjoni legali u politika konkreta favur id-drittijiet ta' persuni trans u intersex. Hemm ukoll impenn biex isir ħidma kontra l-mibeda online u l-ġlida kontra restrizzjonijiet għas-soċjetà ċivili li tressaq leħinha. Organizzazzjonijiet bħal dawn illum saru jħarsu lejn pajjiżna bħala eżempju ta' kif il-pajjiżi Ewropej jimxu l-qudiem f'dan is-settur. Dan anke fl-isfond li Malta llum hija l-ewwel fid-dinja fejn jitlu drittijiet għal persuni LGBTIQ. Fil-fatt il-kulħadd irrimarkat li pożizzjonijiet bħalma ħa David Casa f'dan il-każ jibqgħu jistonaw ħafna u dan għal aktar minn raġuni waħda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.